Komplet tisħon il-qija bejn il-Bdoti u l-Ermolta kif il-Linja Nazzjonali tal-Ajru ppreżentat mandat ta' inibizzjoni biex iwaqqfu l-azzjonijiet tal-Alpa bil-qorti tilqa' provizorjament il-mandat ta' inibizzjoni li għamlet l-Ermolta biex twaqqaf lill-Union tal-Piloti. F'istqarrija l-Ermolta qalet li din l-azzjoni hija konsegwenza tal-fatt illi l-Gvern irrifjuta t-talba biex jiggarantixxi l-ħlas fl-iskema tal-irtirar kmieni. Il-maġġoranza tal-piloti li jiffurmaw parti mill-Alpa kienu bdew azzjonijiet industrijali għaliex il-Gvern baqa' ma daħalx f'diskussjoni magħhom dwar il-ftehim kollettiv. L-Ermolta qalet se tikkwantifika d-danni li sofriet minħabba dawn l-azzjonijiet industrijali u se tagħmel talba għad-danni. L-Ermolta qalet li fil-waqt li tirrikonoxxi dritt ta' azzjoni industrijali, dan id-dritt għandu limitazzjonijiet tiegħu għaliex il-kumpanija ma tistax issofri konsegwenzi ta' nuqqas taqbil bejn l-Alpa u l-Gvern. Sidet tgħid li l-Alpa naqset ukoll li tonora l-ftehim kollettiv qabel ordnat l-azzjoni industrijali. Il-kumpanija sostniet li affiċċet li tagħmel kompromess fuq kull kwistjoni li l-Alpa qajmet dwar l-interpretazzjoni tal-ftehim kollettiv li ġie ffirmat is-sena li għaddiet u anke ħalset allowance ieħor lill-Bdoti biex jagħmlu t-taħriġ tal-kadetti. Il-kumpanija tgħid li t-talba tal-Alpa tmur kontra r-regoli tal-Unjoni Ewropea għaliex il-garanzija li qed jitolbu hija kkunsidrata bħala għajnuna statali. Min-naħa tagħha l-Alpa mistennija tagħmel kontromandat wara li qajmet din il-kwistjoni għax ma taqbilx mal-ftehim strateġiku bejn il-Gvern u Ryanair biex titwaqqaf il-Malta Air. L-azzjonijiet industrijali daħlu fis-seħħ mit-tnejn filgħodu f'nofs il-lejl fejn it-titjiriet kollha tal-Ermolta telqu nofsija aktar tard mill-ħin skedat. Sa 2 filgħodu kien diġà ġew affettwati 12 il-titjira tal-Ermolta sakemm imbagħad il-qorti laqet il-mandat biex bekk kellhom jifqu l-azzjonijiet.